Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, qed tarfuh dan in-numru? Ekku, dan huwa n-numru 8. Daqshekk għandha saqajn din il-kreatura tal-baħar li qed naħseb fiha. 8 saqajn u 3 qlub. Iva, 3 qlub. Tridu xi ieħor. Tibda b'littra E. Ekku, qarnita! Il-qarnita għandha 8 saqajn. Tridu xtejnuni noddhom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 u 8. U hekk nuru n-numru 8 fuq subajna. 8! Emmu n-numru 3. Aħna l-bnedmin għandna qalb waħda biss. Imma l-qarnita għandha 3. Interessanti jux? U tridu tisimgħu fatt interessanti ieħor fuq l-qarnita? Emmu il-kulur blu. Kontu tafu li d-dem tal-qarnita huwa ta' kulur blu. Illum, Zizi għaddejja b'daqsxejn xogħol tal-iskola. Għandha xi stampi ta' ħlejjaq tal-baħar u trid taqta' xi isimhom. Tridu x'ngħinuha ftit. L-ewwel stampa. Din naf x'inhi, intom araftuha? Ħanara, ħanismakom tgħiduha. Qarnita, proset. U tafu kemm ikollha tentakli l-qarnita? Ejja nodduhom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Il-qarnita ikollha 8 tentakli. Ejja naraw stampa oħra. Dan araftuh. Għandu kuluru iswed u abjad. U jgħix l-aktar f'postijiet kesħin ħafna, postijiet kollha silġ. Proset, dan ngħidulu pingwin. U dan joqgħod qrib ħafna tal-pingwin u tafu x'ħoss jagħmel? Isimgħu ftit. Smajtuh? Dan ngħidulu foka. Kemmi kuntenta Zizi li lessit ix-xogħol tal-iskola. Il-klamari bħal qarnita wkoll għandha 8 saqajn. U kontu tafu li dawn jistgħu jikbru sa isin ġiganteski. U jekk forsi aħna l-bnedmin jirnexxielna nomu blura bħalma huma kapaċi jagħmlu l-klamari, żgur li maħniex kapaċi nibdlu l-kulur tagħna bħalhom. Ekku, il-klamari kapaċi jibdlu l-kulur tagħhom. Anka l-qarnit. Imma mhux biss, dan it-tip ta' kreaturi m'għandhomx skeletru bħalma għandna aħna. Jiġifieri ġisimhom m'għandux l-għadam bħalma għandna aħna l-bnedmin. U l-bram bħal qarnit u l-klamari m'għandhomx skeletru, imma mhux hekk biss, il-bram l-għandhom moħħ, l-għandhom qalb u lanqas għajnej. L-aħwa. Il-bram tista' tgħid li sibhom madwar id-dinja kollha u kontu tafu li xi ftit minnhom kapaċi jiddu fid-dlam ċappa. Il-bram jistgħu jkunu perikolużi ħafna lilna l-bnedmin u allura meta mmorru nomu għandna noqogħdu attenti li ma jkun hemmx bram fil-viċin. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.